Malta illa tipparteċipa fil-programm Erasmus mis-sena 2000 u tul dawn is-snin investejna ħafna biex naċċertaw li il-programm nużawh fl-aħjar mod possibbli. Illum huwa parti sostanzjali mill-istrateġija tal-Università wkoll, l-International Strategy partikolarment tal-Università, u permezz tal-programm provdejna fondi għal eluf ta' studenti u membri tal-istaff akademiku, amministrativu tekniku biex jipparteċipaw f'perjodu ta' studju tal-im jew taħriġ barra minn Malta. Il-programm ovvjament f'dawn l-aħħar snin estenda wkoll barra mill-Ewropa, so qed nagħmlu wkoll illum għandna numru ta' kuntatti u agreements ma' pajjiżi terzi, pajjiżi li kieku ma kienx irnexxielna nistabbilixxu exchanges magħhom kieku ma kienx il-programm. Jirrikjedi ħafna investiment, però nagħmluh dan l-investiment għax nafu kemm hu importanti għalina bħall-università bħala pajjiż u għall-komunità il-benefiċċji li jġib il-programm miegħu. Jagħti l-opportunità lill-istudenti li jagħmlu perjodu barra, jgħixu waħedhom, jitgħallmu kif jimmaneġaw il-flus, u tihom l-opportunità ta' personal growth kbir. Li altrimenti kieku ma kienniex il-fondi żgur ma kunu nistgħu niprovdu lil kulħadd.